Illum qed jitfakkar 18 l-anniversarju mill-attakki tal-11 ta' Settembru fuq l-Istati Uniti. Kien propju l-11 ta' Settembru tal-2001 meta 19 il-terrorist membri tal-grupp terroristiku Al-Qaida ħatfu 4 ajruplani kummerċjali. F'attakk koordinatu ma' tajru 2 mill-ajruplani lejn it-Twin Towers taċ-ċentru dinji tal-kummerċ u erdu wkoll parti mill-Pentagon. Ir-raba' ajruplan li kien inħataf mit-terroristi kien iġġarraf f'Falqa f'Pennsylvania wara li dawk abbord kienu irritaljaw. Kważi 3000 persuna nqatlu eżatt bħallum 18 sen ilu. L-akbar telf ta' ħajja riżulta minn attakk barrani fuq art Amerikana. Intant ftit tal-jimilu ħarġet id-data tal-ġuri għal Khalid Sheikh Mohammed l-allegat moħħ wara dawn l-attakki terroristiċi u se jidher quddiem il-qorti flimkien ma' 4 persuni oħra: Walid bin Atash, Ramzi bin Al-Shib, Ammar Al-Bulux u Mustafa Al-Hawsawi fil-11 ta' Jannar tal-2021. Jekk jinstabu ħatja ta' terrorizmu u l-qtil ta' eluf ta' ċittadini huma jingħataw il-pina tal-mewt. Mohammed kien arrestat fil-Pakistan lura fl-2003. Imma t-tentattivi biex jitressaq il-qorti kienu komplikati anke jekk u kien qal li se jammetti l-ħtija, madankollu hemm min qed jargumenta li l-konfessjoni ma tistax tintuża fil-qorti minħabba interrogazzjonijiet ħorox. Il-5 irġiel eventwalment ġew mixlija f'Ġunju tal-2011 dak iż-żmien mill-amministrazzjoni ta' George W. Bush. Mohammed kien qal li kien responsabbli mill-qasa żeta għall-attakki ta' 9/11. Dan fil-waqt li prosekuturi Amerikani qed jallegaw li kien involut f'att ta' attivitajiet terroristiċi oħra fosthom bomba f'post ta' divertiment fl-Indonezja lura fl-2002 u attentat biex tisplodi ajruplan bl-użu ta' żarbun bomba sena qabel. Ismih li jażel il-ġurati u pjanat għal dan ix-xahar.